ta' mara li insertajt naf ħafna lill-familja tagħha mill-qrib nafhom mill-qrib naf kemm huma familja tajba, familja li rabbew lil uliedhom b'mod tajjeb. Minn hawn nerġa' nesprimi s-soba tiegħi, is-sens ta' dwejjaq, is-solidarjetà mar-raġel ta' Miriam, mat-tfal tagħha. Diffiċli, l-kliem huwa diffiċli f'dan il-mument. Però nkunu qegħdin nonqsu bħala stat, bħala poplu, jekk nuru biss is-soba, nuru biss in-niket u nieqfu hemmhekk. Dan huwa inċident, din hija okkorrenza li ma tix terġa' tiġri f'dan il-pajjiż. Ma jistax ikollna aħna sitwazzjonijiet fejn xi ħadd li qed fil-kwitt ta' daru minħabba mhux se ngħid issa x'kienet ir-raġuni għandi l-fema tiegħi. Il-fema hija waħda pjuttost ċara, però rrid noqgħod attent kif nikkummenta għaliex kull kumment f'dan il-mument jista' jfisser illi ma ssirx ġustizzja ma' min hemm bżonn li ssir ħafna ġustizzja. U allura se noqgħod lura milli nikkummenta, però li huwa żgur huwa li ċirkostanza fejn mara, fejn raġel, fejn tfal li qegħdin fil-kwitt ta' darhom ma jistgħux jiġu f'sitwazzjoni fejn minuta inti qed titkellem ma' raġel tiegħek fuq it-telefon, 5 minuti wara tispiċċa bid-dar fuqek, saqaf fuqek, maffeċ u mejjed. Dawn huma ċirkostanzi li jien għandi d-dover bħala Prim Ministru li flimkien magħkom ma nistgħux nittollerawhom iżjed. Għal daqstant il-messaġġ kien wieħed ċar, l-azzjoni kienet waħda ċara, insellem il-ħidma tal-korp tal-Pulizija illi qiegħed għaddej bla waqfien lejl u nar, jinvestiga, qiegħed jagħmel xogħol tajjeb ħafna l-korp tal-Pulizija tagħna hemm inkjesta maġisterjali wkoll li qiegħda mixja u mixja sew. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet fil-pajjiż meta inti jkollok dawn it-tip ta' inċidenti dak hija reazzjoni mistennija mill-istituzzjonijiet tagħna, nappellalhom biex jibqgħu jaħdmu ħalli ssir il-ġustizzja tiġi skoperta l-verità u mbagħad naturalment jitkompla l-proċess ġudizzjarju fejn kulħadd irid iħallas il-prezz għan-nuqqasijiet tiegħu. Il-parteċipazzjoni kif semmit Ellison tan-nisa fil-ħajja pubblika hija xi ħaġa li tinkwetani. In-nuqqas anzi ta' parteċipazzjoni. Nemmen ħafna fil-kapaċitajiet tan-nisa, nemmen ħafna fil-kontribut, imma ir-realtà turina jekk inħarsu lejn il-grupp parlamentari tagħna illi qatt għandek bżonn niswaba tgħid waħda biex tot in-numru ta' membri parlamentari nisa minn 37. Xi ħaġa li ma nistax nifhimha, raġuni hemm, ir-raġuni preċiża għal xi x'għandna din in-nuqqas li huwa wieħed ċar. Nistax tgħidlu mod ieħor mhux b'kombinazzjoni kieku forsi kienet xi ħaġa ta' din il-leġislatura, wieħed jgħid kien hemm xi ħaġa li ġrat fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Imma realtà konsistenti tul dawn l-aħħar 70 sena turina li b'mod konsistenti, b'mod regolari, il-parteċipazzjoni tan-nisa kienet waħda baxxa. Kien hemm snin fejn telet ftit, snin oħrajn fejn niżlet ftit, imma kienet waħda li b'mod konsistenti hija waħda baxxa. Inutli noqogħdu nanalizzaw ir-raġuni għax nistgħu ngħidu huma ħafna raġunijiet jew ftit ir-raġunijiet. Ir-realtà fattwali hija li hemm numru żgħir ħafna ta' nisa. U din hija sitwazzjoni li jien nemmen m'għandniex naċċettawha iżjed. M'għandniex naċċettawha iżjed mhux minħabba kwistjoni ta' numri jew ta' statistika, imma għaliex konvinti kollha kemm aħna li b'aktar parteċipazzjoni ta' nisa fil-ħajja pubblika, partikolarment fil-ħajja politika, il-valur u l-livell tal-politika f'pajjiżna se titla' ħafna l fuq. Dan naraħ mill-ftit għażliet li stajt nagħmel fil-kabinett tagħna. Kieku kien hemm aktar nisa kienu l-koll jagħmlu parti mill-kabinett. Sfortunatament kelli għażla li kienet limitata ħafna fin-numru, mhux fil-kwalità imma fin-numru. Il-kwalità kienet tajba ħafna u hi tajba ħafna. U nista' nara mill-kontribut mill-valur tal-minuti li jittellaw fil-kabinett mill-livell tax-xogħol illi jippreżentaw in-nisa fuq livell ta' kabinett, fil-livell ta' kandidati li għadhom mhumiex parti mill-Parlament tagħna, u għaldaqstant inutli noqogħdu issa nilmentaw, dan hu l-mument li naġixxu. U qegħdin naġixxu u mhux biss issa se naġixxu ma se nimplementaw ukoll. Se nimplementaw dan il-mekkaniżmu illi ilna nitkellmu dwaru li mill-elezzjoni ġenerali li jmiss ikollna mekkaniżmu in place li jiżgura li jekk ikollna sess anqas rappreżentat fl-elezzjoni ġenerali b'anqas minn 40%, hemmhekk jidħol dan il-mekkaniżmu li jiżgura li jkollna żieda, l-elezzjoni se ssir b'mod normali, kull min ħaqqu li jitla' skont il-mekkaniżmu elettorali li jaħdem illum se jitla' xorta waħda, ġifieri m'hemmx kwistjonijiet li min ġab l-aktar voti mhuwiex se jitla', fil-mument li jiġu eletti d-deputati bil-mekkaniżmu normali tal-lum, bil-mekkaniżmu li jaħdem sal-lum, u jkollok dis-sitwazzjoni fejn għandek sess anqas rappreżentat
b'40% anqas, hemmhekk jidħol dan il-mekkaniżmu fis-seħħ li jiżdiedu sa 12 siġġu mal-siġġijiet illi ikun hemm f'dik il-leġislatura li jintlew mis-sess lanqas rappreżentat. Ir-realtà kunu fatwali. Fl-elezzjoni ġenerali li jmiss dak se jkunu qed jintlew min-nisa. Dik hija l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ħolma ambizzjuża tkun li fl-elezzjoni ġenerali ta' wara tal-mekkaniżmu ma jaħdimx. Ħolma aktar ambizzjuża tkun li fl-elezzjoni ġenerali ta' wara jaħdem għall-irġiel. Dik il-ħolma ambizzjuża. U għalhekk mill-ħolm aħna noħolmu qegħdin fil-politika għaliex noħolmu u l-ħolm nagħmluh realtà. Dik id-differenza, mhux noħolmu u nibqgħu noħolmu, imma noħolmu dak li noħolmu nagħmluh realtà. U kull wieħed u waħda minna hawnhekk huwa innamrat mal-politika kieku mhux qegħdin hawnhekk. Kollha kemm aħna nħobbu l-politika u kollha kemm aħna nħobbu l-pajjiż. U kollha kemm aħna rridu naraw isem pajjiżna jitla' il fuq. U isem pajjiżna mhux se jitla' l fuq jekk mhux se jkun hemm aktar parteċipazzjoni ta' nisa. U għalhekk l-appell tiegħi lil kull wieħed u waħda minnkom fil-maġġoranza tagħkom nisa huwa biex ma toqgħodux lura. Toqgħodux lura. Għandna bżonn aktar nisa bħala pajjiż fil-ħajja pubblika, fil-ħajja politika. Tkunux spettaturi għax il-pajjiż ma jaffordjax li n-nisa jkunu spettaturi. In-nisa jridu jkunu protagonisti. Gburi bil-ħatra ta' Catherine bħala segretarju tal-eżekuttiv u nsellimlek Catherine tal-ħidma kbira li qiegħda tagħmel prova oħra ta' kemm għandna nisa ta' stoffa. Sellem lilek Nikita tal-ħidma tiegħek. U għalhekk li jien inħeġġeġ mhux biss li aktar nisa jaħdmu fl-organi tal-partit hemmhekk il-ħidma hija importanti ħafna, imma għall-kandidatura. Nappella għall-kandidatura ta' aktar nisa. Mhux biss għall-kandidatura, li l-kandidatura tissarraf fl-elezzjoni fil-ħatra ta' aktar nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, fil-Parlament. U tanti esperjenza sabiħa nara l-Marija hawnhekk, tanti esperjenza sabiħa li jkollok ix-xorti il-privileġġ li tirrappreżenta lin-nies fil-Parlament. Mhux faċli, hija ħajja li mhijiex faċli, ħajja li tittaħdem, tittaħseb, tkun on the ball il-ħin kollu, imma tik sodisfazzjon kbir li inti tista' tgħin lin-nies, tista' tkun ta' kontribut, tista' solvi l-problemi tan-nies għadna kif ġejjin issa minn Għawdex. Forsi smajtu problema li nqalat fin-Nadura Għawdex li jkollok ix-xorti li tista' tmur u tibda taħdem mill-ewwel u tibda tgħin lin-nies fid-dbatija tagħhom. Dħalna morna home visits, ġej minn home visits issa fid-djar ta' nies illi f'daqqa waħda jsabu ruħhom f'sitwazzjoni li jista' jkun se jitilfu d-dar tagħhom. Dak huma r-realtajiet li bħala politiku issib miegħek ta' kuljum u li tittaħdem biex tagħmel il-ħajja tan-nies aħjar aktar faċli. U għalhekk nappella għal kontribut ta' kull wieħed u waħda minnkom biex tgħinuna ħalli flimkien inkunu parti minn din l-avventura illi naraw li rajna nagħmel analoġija għal ġudikatura, il-ġudikatura l-imħalfin u maġistrati f'pajjiżna. Kien hemm żmien mhux tant snin ilu fejn f'kors universitarju kien ikollok mara waħda li tibda l-kors tal-liġi. Fis-sebgħinijiet kien ikollok mara waħda f'kors tal-liġi sħiħ illi kienet tkun fil-kors. Illum fil-qrati tagħna għandna maġistrati u imħalfin nisa aktar mill-irġiel. Dak huma realtajiet li għandna f'pajjiżna. U għalhekk li din ma tistax tibqa' ħolma ta' parteċipazzjoni akbar ta' nisa fil-ħajja politika, fil-parteċipazzjoni ta' aktar nisa bħala membri parlamentari nħares il-qudiem li għall-elezzjoni ġenerali li jmiss se jkun qed nimbotta l-kandidatura ta' ħafna u ħafna aktar nisa, mhux bil-paroli ma bil-fatti għaliex konvint illi jista' jkollna parlament aħjar jekk ikollna aktar nisa fih, jekk konvint li jista' jkollna gvern aħjar illi jekk ikollna aktar segretarji parlamentari u aktar ministri illi ikunu nisa, għalhekk inħares il-qudiem biex din il-ħolma nagħmluha realtà flimkien illum ġibna l-oppożizzjoni magħna wkoll on board f'din il-proposta. Aħdem Rosien, aħdem ħalli nimplementaw, mhux biss noħolmu ma nimplementaw. Fiduċja sħiħa fik kif dejjem ngħidlek u għalhekk nkomplu naħdmu flimkien sabiex din il-ġimgħa nkomplu niċċelebraw flimkien is-suċċessi tal-mara mhux din il-ġimgħa biss imma matul is-sena kollha. Nirringrazzjakom. Ħanuża daqsxejn tal-mikrofon.